Huwa l-uniku serial killer Malti, Xavier Manjon, li diġà qed jiskonta sentenza ta' omor il-ħabs wara li qatel lir-Rosina Sammit f'Ħalsafi fl-1984 u wkoll kien ikkundannat 21 sena oħra għal qtil ta' Francis Caruana 14-il sena wara. Fl-aħħar jiem, Xavier Manjon għadda ġuri akkużat b'delitt ieħor tal-anzjana Marija Stella Magrin kważi 26 sena ilu. Il-ħamis li għadda l-ġurati waslu għal-verdett tagħhom dak ta' unanimità fuq il-ħtija ta' Manjon. Illum, is-sentenza ta' omor il-ħabs. Fis-sentenza l-Maġistrat Lawrence Quintano qal li kkunsidra l-fatt li l-ħati kellu biss 21 sena meta wettaq ir-reat u kellu kondotta nadifa, però fakkar li Xavier Manjon qatel lill-anzjana b'mod kiesaħ u bieret anke jekk din kienet tagħtu l-flus li kien talaba. Huwa każ li jifriżak għal Quintano għal Xavier Manjon ir-remors ma jgħodx. Ma' sentenza Manjon li qatt sieket tul dak kollu li kien qed jgħid l-imħallef Quintano inħareġ mill-awla u reġa' tieħed il-ħabs ta' Kordin.